Ikomplu jiżdiedu l-każi attivi f'pajjiżna. Fl-aħħar 24 siegħa kienu rrappurtati 23 każ ġdid ta' COVID-19. Fi 23 ġimgħa mill-bidu ta' din il-pandemija diġà kienu rreġistrati 117 il-każ. Ir-rata ta' trasmissjoni issa jidher li telet għal iktar minn 2.5 u l-każi attivi telgħu għal 415, bil-każi totali laħqu l-1112. Dawn iċ-ċifri juru wkoll li bħalissa mis-7 ta' Marzu l-hawn il-każi attivi qegħdin f'livell rekord, fi kliem sempliċi qegħdin qar minn kif konna f'April li għadda. U tħassib tan-nies ikompli jiżdied hekk kif numru sostanzjali minn dawn il-każi ġodda huma sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ħadu dan il-virus. Skont il-Ministeru tas-Saħħa mit-23 każ rappurtati fl-aħħar 24 siegħa, 20 minnhom qed isir il-contact tracing biex jiġi stabbilit minn fejn setgħu ħadu il-coronavirus. Każ minnhom kien importat filwaqt li żewġ każijiet huma relatati ma' Paċifil. It-total ta' persuni li fiequ issa jitlaq għal 688 persuna, hekk kif tħabbar li fiequ 4 persuni oħra. Għalkemm il-Ministeru tas-Saħħa ma ta' ebda informazzjoni addizzjonali dwar dawn il-każi ġodda, rapporti qed jindikaw l-impjegat tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin ittestja pożittiv. L-impjegat li huwa gwardjan tal-ħabs huwa maħsub li ħadan il-virus waqt li kien qed joskorta priġunier lejn l-isptar. Madwar 30 persuna oħra li kellhom kuntatt ma' din il-persuna kienu ttestjati iżda kollha rriżultaw fin-negattiv. Intant il-Kunsill Nazzjonali tal-Anzjani fis-sqarrija qal li dawn iżviluppi negattivi li huma riżultat ta' attivitajiet tal-massa xejn ma jgħinu biex ir-riżultati sodisfaċenti miksuba mill-awtoritajiet tas-saħħa f'pajjiżna ikunu konsolidati. Il-Kunsill tal-Anzjani ngħaqad ma' numru kbir ta' għaqdiet, unions u s-soċjetà ċivili f'appell lill-awtoritajiet biex ma jingħatawx permessi li minnhom infushom iferxu u jkabbru is-sogru ta' infezzjoni. Filwaqt li tħeġġeġ l-anzjani Maltin u Għawċin biex ikomplu jsegwu u jobdu l-appelli tal-awtoritajiet, il-Kunsill qed jitlob lill-Gvern biex jara li s-saħħa tal-poplu kollu tipprevali fuq il-tiġijiet ekonomiċi u finanzjarji tal-pajjiż.